Hello tfal! Hello! It-talb huwa importanti ħafna lina għaliex bit-talb insiru nafu aktar x'ixtieq Alla minna. Meta nirringrazzjaw lil Alla ta' kull ma nagħmlu, inkunu qed infakru lil nfusna li kull ma nagħmlu biex infaħru lil Alla. Kull meta nażlu li bimħabba inħennu, najnu, nieħdu ssib l-ambjent ta' madwarna, naqsmu dak li għandna u nagħmlu tajjeb. Dan nagħmlu mhux biex niġu sbieħ aħna imma l-glorja t'Alla. Il-prayer space li ħanamlu llum jisimha għalih. U għalih għandna bżonn karta korma ta' farfet, biro jew marker. U ftit ħin biex tirringrazzja lil Alla għat-tajjeb kollu li tagħmel ta' kuljum. Fuq il-karta b'forma ta' farfet, ikteb ftit minn dawn l-azzjonijiet it-tajba li tagħmel u li permezz tagħhom tkun qed turi l-glorja, is-sbuħija u l-qawwa t'Alla. Permezz tas-sbuħija tiegħu, il-farfett ifakkarna kemm hu tassew kbir Alla. Fil-kwit, itlob lil Alla sabiex kull ma tagħmlu mhux biex tidher int sabiħ jew sabiħa u popolari, imma biex tfakkar lil kulħadd kemm hu kbir Alla. Bye! Bye!